L-lejdri Għandalija għat mat-takkajtu, ekk id-dikjarat il-deputat nazjonalista Teris Komodini Kakija, għal l-sfiduċjat tled-darbiet l-lejdri Għandalija bħala kap nazjonalista. Jina l-Dr. Għandalija għat mat-takkajtu. Fuq il-xandir nazjonali dik li trid toħodlu postu bħala kap tal-oppożizzjoni, għalet li u d-deputati l-sfiduċjaw l-Għandalija għenu ħafna l-kap. Inna xur induru fuq u najdulu eja ħanejnu kħafni ktar. U għenna, u kull deputat fil-grupp parlamentari. Saħan sitra Komodini Kakija għalet li d-deputati ħallew ħafna li l-Għandalija jaħdem. Pero Teris, ħallejtuħ jaħdem imma l-Għandalija l-Għandalija għax. ħafna. Tkellemuk. Teris Komodini Kakija saħqet li jeħtieġ is-sirtelli għal-kap. Issa, jekk ikun hemm kontestazzjoni, jina mhux jekk ikun hemm kontestazzjoni, jina nemmen illi l-Partit Nazzjonalista kif għalunna żgħażagħ dal-għodu stess. Għandu bżonn kontestazzjoni? Intant fuq il-programm Teris Komodini Kakija żvelat li fil-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-ġimgħa l-oħra ipparteċipa l-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil. Dak li kien prova jġiegħel lil Għandalija biex jirtira mill-elezzjoni għal kap tliet snin ilu.